Meta wieħed idur madwar Malta u Għawdex, faċilment jista' jitpaxxa bi bċejjed tal-arti inkredibbli li huma l-ħolqien tal-artisti lokali tal-graffiti. Iżda ftit huma dawk li jafu li l-kreatur ta' din l-arti u żagħżugħ li minn ħalq il-mewt sar artist. Żagħżugħ li għadda minn ħafna iżda mid-disgrazzi ħareġ is-sabiħ tal-ħajja. Iż-żagħżugħ li jsejjaħ lilu nnifsu Cooker passjoni sħiħa ta' ħajtu għall-graffiti. F'kummenti lin Net News, Cooker jgħid li din il-passjoni dejjem kienet fih. Bdiet minn meta kien żgħir hekk kif minn dejjem kien iħobb ipenġi. Iżda kollox inbidel meta kien l-isptar wara li kien involut f'inċident tat-traffiku u kien fl-aħħar ta' ħajtu. U dan barra li dam sena biex irkupra. Graffiti għalija hija ħaġa kbira. So, kont se nħalli ħajti ta' fl-2010. So, bażikament għat li rrid nagħmel xi ħaġa b'ħajti. Inċident li fih saħansitra tilef lil siebu. Fl-inċident tal-Furjana minn barra iż-żagħżugħ ta' 19-il sena li miet fil-post, ġuvni mill-Gżira wkoll ta' 19-il sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Żewġ ġuventur oħra, wieħed ta' 21 sena minn Birkirkara u ieħor ta' 19-il sena minn Santa Luċija ġarbu ġrieħi ta' natura gravi hekk kif sofrew ksur. U bekk iddeċida li jiddedika graffiti partikolari għalih. Kollox beda minn sempliċi graffiti tal-kitba biex fi 3 snin ta' xogħol u dedikazzjoni ħareġ it-talent kollu tiegħu biċċiet tal-arti impressjonanti. Minn hemm bdejt nitkellem man-nies u ġest għaluli biex nitkellem ma' wieħed James Mikallef Grimo. Nikkuntattjah. So grazzi għalih jiena spiċċajt nagħmelhom fl-2013. Iżda ħafna jikkunsidraw il-graffiti bħala ħmieġ li jkeraħ il-post. Għal oħrajn, it-talent ta' diversi artisti jagħtu il-kulur lil madwar. Minkejja li ħafna japprezzaw din l-arti, ftit huma dawk li jifhmu li kull biċċa graffiti tirrikjedi proċess twil kif jispjega aħjar magħna Cooker. L-ewwel niskeċċja dejjem line work, u mbagħad il-kuluri ovvjament f'moħħi jkunu dawk faċli għalija, però ċerta nies ikunu jridu l-sketch full on colors. Ma kien infehmhom just line work biżżejjed. Interessanti li l-isem Cooker u laqam li ta' età żgħira kien idejqu, iżda biżmien spiċċa jużah bħala l-firma tiegħu. F'pajjiżna hawn biss li artisti Maltin li jagħmlu l-graffiti. Cooker li jittama li fil-futur iktar nies jarfu japprezzaw aħjar din l-arti. Nixtieq li jkun hawn aktar postijiet fejn tista' tpinġi għax m'hawnx legal spots m'hawn xejn. U saħansitra applika t-talent tiegħu għat-tattoos biex illum sar xogħlu. It's like different media. Minflok għandek spray can għandek tattoo machine. Ija. So għalija isu media like lapis, brush, spray can, tattoo machine. Like different media. Għalija just arty. All are equal. Kristin Mamo għal Net News.